dan iż-żmien sabiħ ta' festi, mhux bil-forsi jiġi għat-tfal kollha. Għati futur il dawn it-tfal, għati d-demm. Is-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-demm appella u għadu qed jappella għall-għajnuna sabiex in-nies jagħtu d-demm. Infatti, f'temp ta' tliet tiem marru madwar 200 donatur sabiex jagħtu d-demm. Tkellem dwar dan Tony Mikallef miċ-Ċentru Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-demm waqt li kien mistieden waqt il-programm Net Live. L-appell ħadem, ħadem sew, fil-fatt fl-aħħar tliet tiem ġew il fuq minn 200 ruħ u ġbarna il fuq minn 200 borża tgħidli mhux tajjeb, tajjeb imma mhux biżejjed għaliex. Meta inti ikollok riserva baxxa ħafna tittix borq ammont ta' dem straordinarju għaliex għax inti trid tagħmel tajjeb għal 50 borża dem li joħorġu kuljum u trid iġib aktar biex tkun f'pożizzjoni li titfa' fuq li xkaffa u ittella r-riserva. F'dawn il-ġranet qed jinħass il-bżonn urġenti ta' demm ta' kull tip, e kif il-preżent donazzjonijiet ta' demm mhux qed isiru biżejjed biex ilaħqu mad-domanda. Riżultant hekk, ir-riserva ta' demm tbaxxiet ħafna u hemm possibilità li jiġu posposti xi trasfużjonijiet ta' demm, kif ukoll operazzjonijiet propju fil-ġimgħa tal-miliet. Imma li ġara bħalma jiġri kull sena, Diċembru n-nies ikunu daqsxejn aljenati u konna qed nistennew illi minn nofs Diċembru n-nies jibdew jagħtu b'ritmu daqsxejn iktar maġel. Fil-fatt ma ġarax hekk, id-domanda għad-demm kienet pjuttost qawwija anke mill-pazjenti illi isofru mill-kanċer. Kienu qed jiġu ħafna donaturi, imma ma kienux qed jiġu biżejjed biex nilaħqu mad-domanda. Allura għamilna dan l-appell. Waqt il-programm Net Live, Tony Mikallef, f'isem iċ-Ċentru Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-demm, appella wkoll għal sewqan bil-qalbu f'dawn il-ġranet ta' festi u biex min ser isuq ma jixrobx alkohol u dan sabiex ikunu evitati inċidenti li jista' jkollhom konsegwenzi koroħ. Dan iż-żmien sabiħ ta' festi, mhux bil-forsi jiġi għat-tfal kollha. Għati futur il dawn it-tfal, għati d-demm.